53 soldat issieħbu għall-ewwel darba mal-Forzi Armati ta' Malta wara ċerimonja li matula ħadu l-ġurament ta' lealtà waqt parata ta' inawgurazzjoni. Dawn is-soldati l-ġodda komplew isaħħu r-riżors uman tal-Armata wara li daqs sena ilu issieħbu wkoll 80 soldat ieħor. Fi stqarrija ġie spjegat li l-Forzi Armati jiftħu l-bibien tagħhom għar-reklutaġġ darba f'sena u matul il-kors ta' 16 il-ġimgħa ir-rekluti jgħaddu minn taħriġ kemm fiżiku kif ukoll militari. F'diskors waqt iċ-ċerimonja magħrufa bħala Passing Out Parade, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri għamel referenza għal valuri li għandhom jiggwidaw soldat kif ukoll talabhom biex jaqdu dmirhom b'unur, b'rispett u b'lealtà lejn il-pajjiż u ċ-ċittadini tiegħu. Huwa qal kif il-Gvern sostna lill forzi Armati mhux biss b'għodod ġodda u moderni biex jaħdmu iżda wkoll saħħaħ il-kundizzjonijiet tas-soldati. Ilqajna 53 soldat ġdid fil-Forzi Armati ta' Malta. Tlabthom sabiex jaqdu dmirhom b'unur bl-ikbar rispett u lealtà lejn pajjiżna. Però wkoll ser jissieħbu f'armata li hija totalment differenti minn ftit ta' snilu, speċjalment fejn jidħlu id-drittijiet u l-kundizzjonijiet tagħhom, fejn hemm impenn ċar u kontinwu tagħna bħala gvern sabiex kontinwament intejbu l-kundizzjonijiet u d-drittijiet tagħhom bl-istess mod kif għamilna meta għamilna ftehim kollettiv magħhom u bl-istess mod kif għamilna diversi drabi li tejjibna l-kundizzjonijiet u d-drittijiet tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Clinton O'Neill, qal li għalkemm dawn il-membri għadhom kif lestew it-taħriġ tagħhom fil-verità dan hu l-bidu ta' ħafna aktar u biss pedament li fuq għandhom jibnu karriera militari twila u ta' suċċess. Għall-Forzi Armati ta' Malta din hija ġurnata importanti għax ovvjament għandna demm ġdid. Aħna konvinti li dal grupp u gruppijiet oħra ħanibqgħu ninvestu fihom biex jagħmlu karriera tajba fil-Forzi Armati ta' Malta. Waqt iċ-ċerimonja, is-soldat Darko Sujan ingħata l-premju tal-aħjar rekluta tal-kors. Jien dejjem kont bittir li nilħaq soldat. Waħda mir-raġunijiet hija li nħoss li huwa sodisfazzjon kbir li nservi l-Malta u l-ċittadini tagħha u hija xi ħaġa li gburi ħafna biha jien. Preżenti wkoll għaċ-ċerimonja kien hemm is-Segretarju Permanenti Joyce Dimek.